Son that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Konsibu l-Atti tal-Apostli. Ħanaqraw mill-kapitlu 27. Naħseb xut minnkom diġà tafu x'ġej. Atti 27 il-maltempata fuq il-baħar illi waslet l-Apostlu Pawlu fuq il-Gżejjer tagħna. Atti 27 u nibda naqra minn vers 20 sa 29. Mela il-ġifen telaq minn Kreta, avolja Pawlu qalilhom isma' issa x-xitwa kważi daħlet ma qbilniex illi insalpaw, però dawna aktar taw każ il-kaptan u l-sit tal-ġifen u telqu. U appena telqu inqabdu f'maltempata li damet sejra tal-inqas 15 il-ġurnata. Kulħadd jiesu maqtuħ u vers 20 naqtaw meta lax-xemx u lanqas il-kwiekab maderu għal ħafna jiem u kellna fuqna tempesta mhux żgħira. Kull tama li nsalvaw ebet. Iżda wara li kienu ilhom ħafna blajkel, Pawlu waqaf nofshom u qal irġiel. Kien miskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta u ġibtu dil-ħsara u telfa. U issa nħeġġiġkom biex tqawwu qalbkom għax ma jkun hemm ebda telfa ta' xi bniedem fostkom, iżda tal-ġifen biss. Għax dal-lejl waqaf ħdejja l-anġlu talla li jien tiegħu u li lilu naqdi bil-qalli la tibżax Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem ċesri. U wara Alla tagħk il dawk kollha li qegħdin isifru miegħek. Għalhekk irġiel, qawwu qalbkom għax jien nemmen falla li hekk ikun kif qalli. Iżda jeħtieġilna naqgħu jew naħbtu ma' ċerta gżira. Iżda meta wasal l-14 il-lejl kif konna mitfwejn l-hawn u l-hemm fil-baħar Adria, għal xi nofs il-lejl il-baħrin derilhom li kienu joqorbu lejn xi jard. U skandaljaw, ġifieri niżlu l-ħabel biċ-ċomba biex jaraw kemm hu font il-baħar, skandaljaw u sabu 20 qama. U meta għaddew ftit il-qudiem reġgħu skandaljaw u sabu 15 il-qama. Imbagħad billi bżajna li nistgħu naqgħu fuq il-blat, ġifieri jaħbtu ma' xi sikka f'nofs il-baħar, tafgħu 4 ankri mill-poppa u xtaqu li jisbaħ. Qatt battu fuq xi maltempata. Mhijiex esperjenza sabiħa. Mhijiex esperjenza sabiħa. Anke minn ma jemmix falla jibda jitlob lill-Alla. Hija ġrajja li turi l-esperjenzi diversi u l-estremità li Alla kapaċi iddaħħal anke l-servi l-aktar jeżisti jew Pawlu, Luqa, Aristarku u fost it-batija Alla jordnalna biex inkomplu x-xogħol. Minkejja l-ostakli, minkejja l-periklu, inkomplu fix-xogħol illi tagħna biex nagħmlu. Tiftakar dak il-jum meta qatt jiena nemmen. Jien issa nemmen. U għaraft ukoll il-ħtieġa li tingħaqad ma' dawk li jemnu bħalek. L-Apostolu Pawlu, pereżempju, meta rrifletta fuq dan, qal li aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi. Skont ma hu miktub, emmint u għalhekk tkellimt. U aħna wkoll nemmnu u għalhekk nitkellmu. Interessanti di kif Pawlu ħares lura lejn David u qal David qal jiena emmint u għalhekk tkellimt. Pawlu qal l-istess ħaġa. U aħna llum qegħdin ngħidu bħalma qal Pawlu. Hemm din il-linja ta' nies li jemmnu falla. Kull wieħed minna
jemmen għalih innifsu u għas-salvazzjoni ta' ruħu. Però fl-istess ħin Alla sejħilna biex korporalment f'ġisem wieħed aħna narfu u nagħtu xhieda tal-fidi tagħna falla. Issa importanti mela nżommu kemm il-fidi hija dispożizzjoni individwali tiegħi ma' Alla. U fl-istess ħin irrid naraf illi bħali hemm oħrajn illi jemnu u allura għalhekk nitkellmu dwar il-Knisja. Il-Knisja huma dawk in-nies li Alla sejħilhom tom id-don tal-fidi biex huma iħarsu lejh u jkollhom il-fiduċja tagħhom fih. Minn kmieni il-Knisja matul iż-żminijiet stqarret il-fidi tagħha falla. U ħarġet anke żviluppat anke kredijiet insejħulhom sabiex pubblikament huma ħaddieħor dawn kienu jitalmuhom bl-amment ukoll, tajjeb, il-Kristjan ikun kapaċi jgħid x'jemmen. Minn ċkunitna naħseb jiena, konna għadna ftannuna, tajjeb, għalmuna ngħidu jiena nemmen. Falla il-missier li sta kollox, l-ħalaq is-sema u l-art, u kredu antikissimu da. Issa jgħidu l-kredu tal-apostli, mhux għax kitbuh l-apostli, imma taw dal-laqam. Tajjeb? U wara dal-kredu żviluppaw anke kredijiet oħra, jiena hawnhekk ġbarthom fi ktejjeb il-kredu Niċen fis-seklu 4 illi jitkellem ħafna dwar id-divinità u l-umanità ta' Sidna Ġesu Kristu. Mbagħad hemm il-kredu Atanassjan illi jitkellem ħafna dwar Alla wieħed fi 3 persuni. Il-kredu Kostantinopolitan ta' Kalċidonja hemm diversi kredijiet illi jekk taqrom inti tgħid dawn naqbel magħhom jiena. Din l-fidi tiegħi. Xaġa interessanti li għaddew sekli ta' żmien. Għadda ħafna żmien. Dawn il-kredijiet ġew żviluppati f'postijiet imbeda minna fit-Turkija, fil-Greċja. U narfu allura li hemm rabta. Għalkemm jiena nemmen personalment hemm oħrajn illi hemm bħali. U allura hemm din il-katina, din il-linja ta' nies, tajjeb, illi llum il-ġurnata aħna qegħdin inżommu t-torċa tal-fidi illi żammew l-antenati tagħna. Xi ħaġa sabiħa, dawn il-kredijiet għal bidu kienu jinkitbu bil-Latin. Il-Latin kien l-Ingliż tal-lum fl-antik. U kienu jibdew allura credo Deo. Jiena nemmen falla. Credo Deo. Il-kredu. X'nemmen. Idu morru lura però u ngħidu jiena nemmen falla. Min fejn ħanibda? Għax inti btibda titkellem mbagħad dwar x'għamel Alla, il-grazzja tiegħu, l-imħabba tiegħu lejn l-bnedmin. Tajjeb? Ma mill-bidunet rridu ngħidu jiena credo Deum. Jiena nemmen li Alla jeżisti. U appuntu l-Bibja tgħid li dawk kollha illi jridu jogħġbu lil Alla, dawk illi qegħdin ifittxuh il-Alla, jridu jemmnu li Alla hu. Jridu jemmnu li Alla jeżisti. Minn hemmhekk u għall-bidu ta' kollox. Credo Deum twassal għal credo Deo illi jiena nemmen x'jgħid Alla u allura il-Kristjan b'mod intuittiv, b'mod spontanju, bħalma naġa tisma' l-leħen tar-rajt tajjeb, il-Kristjan jirrikorri l-Iskrittura x'jaraf fiha l-leħen tal-Alla. U allura jemmen dak li qal Alla. Tajjeb? U wkoll credo in Deum jiena nafda f'Alla. Ħana naraw kollha dawn l-aspetti differenti. Jiena għadt fit-Testament il-Ġdid fejn huma dawk il-każijiet illi xi ħadd jgħid jiena nemmen. Jiena nemmen. Hemm 6 każijiet. Hemm 6 każijiet. Interessanti x'in tiġborhom flimkien u tara li kollha għandhom ċertu aspett importanti ta' jiena nemmen u kif ikompli da jitkellem ħanarawhom kollha kemm huma. Però qabel ma narawhom nixtieq indawrilkom l-attenzjoni tagħkom għal każ wieħed fejn kien hemm persuna qal jien ma nemminx. Min taħsbu li kien? Ma kienx Erodi, ma kienx Pilatu.
Ma kienx xi wieħed mill-Farizej kburin illi fuq pożizzjoni Ġesu Kristu. Min taħsbu li kien jien ma nemminx. Fit-Testament il-Ġdid. Tumas. Wieħed mill-apostli intimi fil-qrib ma' Ġesu Kristu jgħid jiena ma nemminx ma kienx jemmen Ġesu qam minn bell-imwiet. Għalda kemm hija kurjuża dil-ħaġa, l-apostoli oħra kienu diġà ltaqgħu ma' Ġesu xulxtat. U inserta ma kienx hemmhekk fil-ċenaklu u għallilhom meta ħabbrulu din l-aħbar ta' ferħ, għallilhom jekk ma narax fidejh il-marka tal-imsiemer u ndaħħal sebaj fil-post tal-imsiemer u ndaħħal idi f'ġembu, mhux se nemmen. Jew aħjar ma nemminx. Ġifieri hawnhekk għandna każ ta' raġel illi kien ħobbu l Ġesu Kristu. Tant kienu ħobbu illi meta Ġesu għalilhom isma' Lazzru marit jew Mazzru raqat tajjeb u jħammu nqajmu mill-irqat u għallu mallem, għallu il-lut saftitilu kienu lesti biex joqtluk u ħatarġa tmur lura. U Tomas qabesu għalilhom imxu ħammur immutu miegħu. Tant kienu ħobbu li Ġesu Kristu. Tant kienu ħobbu illi avolja Ġesu qed jgħid xi ħaġa li ma tagħmel sens xorta waħda xtaq illi jakkumpanja li Ġesu Kristu u jobdieħ. Per hawnhekk meta qalulu Ġesu irxoxta minn bell-imwiet, għalilhom jekk ma jkollix l-evidenza konkreta, jekk ma jkollix evidenza tanġibli illi miss bidejja u nara b'għajnejja mhux se nemmen. X'tip ta' karattru taħsbu li kellu Tumas? Tumas ma kien fuq kollox ma kienx mazzun. Ma kienx raġel li tbellalu r-ros bil-labra. Illi tajdu x'tajdu se jemmen fl-aħħar mill-aħħar illi raġel u minn bell-imwiet mhix okkorrenza ta' kuljum. Mhix okkorrenza ta' kuljum. Normalment raġel mejjed jittieħed iċ-ċimiterju u jindifen u daqshekk. U allura il-Tumas jiena nissimpatizza miegħu meta għallulu sma' Ġesu rxoxta minn bell-imwiet u qal jekk ma jkollix din l-evidenza, din l-esperjenza diretta illi miss u nara jien mhux se nemmen. Wara 8 ijiem id-dixxipli tiegħu kienu reġgħu ġewwa u Tumas kien magħhom. Minkejja li l-bibien kienu msakra Ġesu ġie u waqaf nofshom u qal isliem għalikom. Imbagħad qal il-Tumas ġib sebeka. Ara jdejja, ġib idek u daħħalha f'ġenbi tkunx bla fidi iżda emmen. Mela Ġesu fil-erf tiegħu għaraf kemm huwa importanti illi lil dan ir-raġel Tumas illi kien se jibgħatu mad-dinja kollha biex ixandar l-Vanġelu, illi Tumas ikun perswadit, illi jkun ċertissimu illi Ġesu qam minn bell-imwiet. Ġesu aċċieda ħajdu hekk niżel għal-livell tiegħu biex jagħtih dik l-evidenza importanti u neċessarja ħalli Tumas imbagħad ikun jista' jgħid jien nemmen. U nemmen mhux għax xi ħadd bellaħkieli, mhux għax ħanidra ngħid bħalma qed jgħidu l-bqija tan-nies, imma xi perswas minn din il-ħaġa. Ġib idek, daħħalha f'ġenbi, tkunx bla fidi iżda Tumas wieġbu jasid tiegħi u Alla tiegħi. U hawnhekk evidentament il-Vanġelu kollu ta' Ġwanni jilħaq il-quċċata tiegħu. Ġwanni beda mill-bidunet, fil-bidu kien il-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. Dik hija t-teżi tiegħu. U matul il-Vanġelu kollu jagħti evidenza kontra evidenza li Ġesu huwa Alla inkarnat fostna. Palma qalu stess, il-kelma sar laħam jew sar ġisem u għammar fostna u aħna rajna l-glorja tiegħu. Glorja bħal tal-liben waħdina tal-missier mimli grazzja u verità u beda Ġesu juri l-glorja tiegħu mill-ewwel miraklu meta qaleb l-ilma fl-imbit bis-sinjali kollha li jagħmel bit-tagħlim awtorevoli tiegħu Ġesu qed juri min ta' bilħaqu. U ħadd minnhom ħlif Tumas. Imma Tumas li issa għandu l-evidenza. Illi issa raba għajneħ, mes bidejh, issa jista' jgħid jasid tiegħi u Alla tiegħi. Hija stqarrija ta' fidi illi Ġesu x'in semaħħa għallu għax rajtni emmint.
Ġesu indirettament jgħidlu iva, għandek raġun. Dak li qed tgħidli li jiena s-Sit tiegħek u jiena Alla tiegħek. Dak huwa l-Kristjaneżmu veru. Dak huwa l-Kristjaneżmu veru. Ġesu qallu għax rajtni emmint. Imberkin dawk li ma rawx u frattant hemm jridu sa nifhmu għadha xejn sewwa hekk. Ġesu niżel biex iforni lil Tumas bl-evidenza meħtieġa. Ma Ġesu kien jaf illi 99.9 tan-nies tiegħu illi kellhom jemmnu fih ma kunux se jarawh. Ġesu preżentament issa tela lura fis-smewwiet u minn hemmhekk qegħdin nistennewh jerġa' jiġi Pietru jgħidha ċaru tont illi intom għalkemm ma tarawhx lil Ġesu temnu fih. U għalkemm ma tarawhx għalissa tħobbuh u tifirħu fih b'ferħ li ma jitfissirx u mimli glorja. Jiġifieri il-każ tagħna issa huwa differenti. Tumas u l-apostoli oħra kellhom bżonn li jarawh lil Ġesu. Ġwanni jgħid fil-bidu tal-ittra tiegħu, vera, dak li kien mill-bidu, dak li aħna rajna, dak li smajna, dak li messew idejna. Il-kelma tal-ħajja, dan aħna nxandrulkom. L-apostli kienu xieda okulari, xieda illi raw bajnihom sabiex fuq ix-xieda tagħhom aħna wkoll nemmnu. Imma aħna kif ħanemnu? Aħna nemmnu bismieħ. Għaliex? Għax nemmnu dawk in-nies illi ħana ġenajt ma kunux imtzaten. Ma kunux nies tgħaddihom ħajta. Kienu nies tax-xogħol. Sajjieda, dazzjar immaġina l-Mattew titħaq bih. Mattew illi kien dejjem jiġbor it-taxxi, jgħod, jikkalkula, ma kinux irġiel illi titħaq bihom. Imma meta kienu persważi, raw u Ġesu tom provi infallibbli illi kien ta' bil-ħar xuxtat mill-mewt. L-Ispiritu Santu meta nżel fuqhom. Imbagħad qabad in-nar li għadu jaqbad sal-lum. Vera, il-Vanġelu imxandar ma' kull imkien. Għax rajtni emmint imberkin dawk li ma rawx u frattant emnu. U Ġesu qed isemmi lilna hekk. Aħna ma rajniex u minkejja li ma rajniex nemnu. Imma allura fuq li ma awtor qegħdin nemnu fuq l-awtorità ta' dawn l-apostli li raw bajnihom, messew bidejhom u għalhekk l-Apostlu Pawlu fil-Rumani 10 jgħid illi ikkwota l-Iżajja u jgħid mulej min emmen dak li sema minn għandna. Ara, in-normalità hi illi wieħed jemmen billi jisma'. U Iżajja qed jgħid min emmen dak li sema minn għandna. Mela l-fidi tiġi mis-smieħ u s-smieħ bil-kelma t'Alla. Mela Alla se qed iżommna responsabbli li aħna nemmnu fuq l-awtorità ta' dawn in-nies illi esperjenzjaw il-ġrajja ta' Ġesu Kristu, it-twelid, il-ħajja perfetta tiegħu. Il-mewt, id-difna, l-irxox u t-tluħ fis-sema tiegħu dawn in-nies esperjenzjawha. U ħallewha bil-miktub għalina biex aħna nisimgħu u nemmnu. Mela, Alla ma jridx li aħna nemmnu mingħajr evidenza. Il-fidi mhijiex qabża fid-dlam ma taf sessib. Aħna nemmnu għax nikkonsidraw ix-xhieda mogħtija. Jekk aħna nilqgħu xhieda tal-bnedmin, meta tiġi tajdi xi ħaġa x'ġara San Pawl il-Baħar jew fl-Amerika, jiena nemlek. Palma nippretendi li inti temmel lil imbagħad tikmelek xi ħaġa. Jekk nilqgħu xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda tal-Alla jikbar. Għax Alla ta' xhieda dwar ibnu, vera, min għandu liben għandu l-ħajja, min m'għandux liben t'Alla m'għandux il-ħajja. U allura il-fidi tagħna issa hija imsejsa, hija mibnija fuq il-kelma awtorevoli il-ħallewna l-apostli. U għalhekk aħna ngħidu li jiena nemmen fi knisja waħda apostolika. Dak illi xandru l-apostli li raw messew bidejhom, dak li xandru huma huwa kruċjali għalina għax l-istess fidi tagħhom il-fidi tagħna. Ma ħebdew ngħaddu issa dawn is-sitt każijiet interessantissimi ta' nies individwi il qalu jiena nemmen. U naraw x'nistgħu nitgħallmu mill-istqarrija tagħhom. Nħodkom lura għal ftit xhur qabel il-mewt ta' Ġesu. Meta
Ġesu mar jinvista familja illi kienet bil-vistu. Żewġ aħwa nisa, Marta u Marija, illi kienu għadhom bix-xokk illi huwa kien miet, Ġesu kien jafhom sewa kien ħabib tagħhom u mar bħal bqija tan-nies biex ifarraġhom. Ġesu lil Marta malli iltaqa' magħha qal aħuk se jerġa' jqum. Dak kien il-faraġ tiegħu arda xejn. Kultant aħna huwa issa ma ġara xejn, huwa issa tinsa. Le, Ġesu jagħti faraġ u inkoraġġiment reali. Msejjes fuq il-verità, aħuk qatt jerġa' jqum. Il-ħsieb ta' Marta kif ħadem moħħa dak il-ħin? Marta qaltlu naf li għad jerġa' jqum fir-reżurrezzjoni fl-aħħar jum. Bħalli kieku x'tip ta' faraġ qed ittini. Il-ħija tliftu u fl-aħħar jum għad narah. Nixtieq kieku għadu magħna ingawdu lil xulxin bħalissa. Naf li għad jerġa' jqum fil-qawmien fl-aħħar jum. Ġesu qalilha? Ġesu irid ħajdu hekk il-fidi tagħha. Ġiera tirrealizza li hija fidi għalissa stess. Hija fidi li twassal sal-eternità vera, ma fidi li għandha riżultat immedjat bħalissa. U di xi ħaġa li nmissjawha ħafna aħna. Nemmnu fil-ġenna, però d-dawl tal-ġenna qiegħed jinfluwenzana biex nimxu fit-triq tal-qudusija. Nemmnu fl-infern, imma il-fatt tal-infern iġelna biex aħna nipperswadu lin-nies u nilħquhom bl-Evanġelju tas-salta tal-Alla. Jiġifieri dak li aħna nemmnu li huwa fil-futur jekk aħna ma nġibuhx jew aħjar nidraw ngħix fid-dawl tiegħu. Ġesu f'din il-ħaġa jikkorreġija lil Marta. Naf li ħeseġi fl-aħħar jum bħalli kieku stati xi ħaġa remota, xi ħaġa l-bot, xi ħaġa li min jaf meta ħassiti. Ġesu qalilha jien ir-reżurrezzjoni u l-ħajja. Bħalissa stess jien quddiemek li qed inkellmek jiena l-qawmien u l-ħajja. Huwa tajjeb li nħarsu iva lejn dak il-jum il-kbir meta Alla jiġbor lil-niesu għalih innifsu. Ġesu stess qal fi Ġwanna 5 qatt jasal il-jum li dawk kollha li qegħdin f'roqbra jisemgħu leħnu joħorġu dak li għamlu tajjeb għal qawmin tal-ħajja, dak li għamlu l-ħażana qawmin tal-kundanna. Ma Ġesu qed jgħid li dil-verità tinsab imlaħma fih innifsu jien l-qawmien u l-ħajja. Min jemmen fija għar jekk imut se jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija b'ebda mod ma jmut. Qatt. Temnu dan? Ġesu jrid jikkonforta faraġ reali miġbur fih innifsu u l-ankra tat-tama tagħna. Iva ja Sid qaltlu jien nemmen. Nisimgħuha. Mara vistusa, mara mnikta, mara mifxula. U tasal biex tajt bil-kuraġġ kollu. Jien nemmen illi int il-Messija bin Alla dak li kellu jiġi fid-dinja. Għandna mara li hawnhekk qiegħda tesprimi l-fidi tagħha f'Ġesu mhux fi kwalunkwe Ġesu. Kif jagħmlu ħafna nies illi isawru Ġesu skont il-konvenzjoni jew skont il-kumdità tagħhom. Marta għarfitu bħalma hu tassew jien nemmen li int il-Messija. L-unzjonat Alla, l-uniku salvatur illi Alla ħatar għal fidwa eterna tagħna, li inti wkoll bin Alla. Il-Knisja hija l-Knisja u ġarrab tant mibeda u tant odju u tant ħdura mid-dinja għax nemmnu dil ħaġa waħda. Illi Ġesu ta' Nazaret huwa Alla illi żarna f'ġisem uman biex jeħlisna mill-kastig tad-dnub, mill-kastig tal-infern u jiġborna f'komunjoni miegħu għal dejjem. U Marta fisimna. U aħna jeħtieġ li bħala nistqarru jien nemmen. Issa hawnhekk iridu noqgħdu ma nistgħux ninħbew fil-folla. Il-Knisja hija folla, hija ġema ta' nies. U din hija l-periklu illi jiena nidramu l-Knisja u nisma u nitgħallem u nikkonsidra, però ma tkunx għadek kapaċi tajt b'mod personali jien nemmen. Jien
Vera qed ma' ħadd ieħor, imma jien nemmen li inti l-Messija bin Alla dak li kellu jiġi fid-dinja. Każ ieħor, darba raġel, probabbilment raġel iswed mill-Etjopja, illi kellu ċertu interess fil-reliġjon tal-Lut, kien raġel imlaħħaq uffiċjal ta' waħda reġina fl-Etjopja, u dana mar Ġerusalem biex jagħti qima lill-Alla, ovvjament kellu xi kopji tal-iskrittura, u se dar fuq il-karru tiegħu kien qed jaqra il-profeta Iżajja. U l-Ispirtu tal-Alla qal lil Filippu iġri u ilħaq dak il-karru. U Filippu x'insemmu qed jaqra, u dak iż-żmien kien jaqraw jgħidu mhux bħalna, taqra f'qalbek, dak iż-żmien dejjem kien jaqraw jgħidu in-nies, okay? Filippu qal qed tifhem dak li qed taqra, qallu kif nista' nifhem, jekk xi ħadd ma jfehmniex. Filippu ħataf l-opportunità telgħu miegħu fuq il-karru u l-Etjopjan kien qiegħed jaqra il-pass fejn Iżajja jgħid li kien maħud bħal naġa, bħal naġa ma fetaħx fommu, id-drittijiet tiegħu itteħdulu mill-art, fuq ma qed jitkellem għallu. Fuq innifsu il-profeta jew fuq xi ħadd ieħor. Filippu fehmu u spjegalu illi dak kien qed jitkellem dwar il-Messija, illi issa riċentament der fostna jismu Ġesu, tajjeb, u Filippu kien qiegħed jispjegalu l-Vanġelu. Kif kienu jivvjaġġaw matul it-triq ġew quddiem xi ilma. Ara hawn l-ilma qal l-ewniku. Xi żommni milli nkun imgħammed? Filippu qal jekk temmen b'qalbek kollha tista'. Mela matul il-konverzazzjoni tiegħu, Filippu bil-fors kien semmilu l-Magħmudija. Għax meta mbagħad ġie l-opportunità dak kien ħajdu hekk bħal dik il-frotta misjura. Tajjeb, kien kellu qalb għal Alla, però ma kienx għadu jaf illi Ġesu huwa ta' bilħaq il-Messija. U malli ra l-ilma fid-desert għallu hawn l-ilma. Xi żommni milli nkun imgħammed. Filippu qallu jekk temmen b'qalbek kollha tista'. Wieġeb, isemgħuha, jiena nemmen li Ġesu Kristu hu bin Alla. Għal darb'oħra, għandna dawn każijiet bħal Marta il-fus ta' kollox idur fuq dan fus. Minu Ġesu? Minu Ġesu? U x'se tagħmel b'Ġesu? Se tistqarru? Jew la. Jiena nemmen li Ġesu Kristu hu bin Alla u ikkmanda l-karru jieqaf imbagħad niżlu tnejn fl-ilma kemm Filippu kif ukoll l-ewniku u għamdu. F'dal każ partikolari x'qegħdin naraw importanti. Tirrealizzaw bħali illi fejn hemm il-fidi hemm ukoll il-Magħmudija. Fejn hemm il-fidi hemm il-Magħmudija. Din hija l-pożizzjoni tat-Testament il-Ġdid. Ma tistax taħab minnha naf illum kemm qed isiru abbużi u traskuraġni enormi fejn tidħol Magħmudija bħalli kieku tista' tistenna 5 snin ma jimpurtax fl-aħħar Magħmudija ma taħfirx dnubiet kollu minnu dan. Imma li nara fejn tissama l-Magħmudija. Kull Kristjan mill-ewwel ġurnata li jemmen u għamammet. Il għaliex Alla jridna illi il-fidi tagħna nistqarruha b'dan il-mod viżibbli. B'dan il-mod illi ħadd ieħor jista' jarah u aktar minn hekk. Bil-Magħmudija Alla qed jagħtina din ix-xhieda tiegħu nnifsu. Illi hu kisibna għalih innifsu. Għalhekk Ġesu qal għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Jiġifieri il-fidil huwa identifikat mal-la Trinità. Alla Trinità jaraf lil dik il-persuna bħala tiegħu. Kif? Bil-Magħmudija. U rrid iva li Ġesu ordna lil segwaċi kollha tiegħu biex mill-bidunet jistqarru l-fidi tagħhom. Ngħiduha bil-sina jiena nemmen li Ġesu Kristu bin Alla u rini li temmen. Qed tissottometti ruħek għalih, qiegħed tobdi il-kmand tiegħu l-aħħar kmand propjament qabel ma tala lura fis-Smawiet biex nagħlmu l-ġnus kollha u nagħmduhom. Il-Magħmudija, il-fidi tagħna meta tgħid jiena nemmen tistqarru wkoll dik l-istess fidi. Naddu għal każ ieħor fejn
Ġesu waqt il-ministeru tiegħu infatti wara li kien trasfigurat fuq il-muntanja meta niżel sab gaġġuġija u ta' nies mi jiġri l-għawlin. L-apostli kienu pruvaw ikeċċu demonju minn dan il-tfajjel u ma nexxilhomx. U Ġesu staqsa l-missieru kemm ilu jiġrilu dan. Il-missier qallu minn tfulitu. Sikwit ċeħtu kemm fin-nar kif ukoll fil-mijiet biex sabiex jeqirdu, iżda jekk tista' tagħmel xi ħaġa tħassarna u għenna. L-appell ta' raġel ta' missier illi għalih ta' tfajjar kien wieħed għażiż, bissiriet normalment iħobbuhom il-uliedhom. U għallu jekk tista' ħajkollok nina minna u għenna. Ġesu għallu jekk tista'. Ġesu qiegħed jikkorreġilu id-djufija tiegħu. Anke f'dik il-kriżi, anke f'dak il-mument fejn forsi ma kienx lok ta' diskussjonijiet teoloġiċi. Ġesu jgħidu jekk tista'. Għax għallu jekk tista' tagħmel xi ħaġa bħalli kieku Ġesu jista' jagħmel ċertu affarijiet u ċertu affarijiet oħra ma jistax jagħmelhom. Ninsew l-omnipotenza tagħha. Illi għal m'hemm xejn huwa impossibbli. Jekk tista' kollox possibbli għal min jemmen. Il-missier tat-tifel fil-pront esklama jiena nemmen ejn in-nuqqas tat-twemmin tiegħi. U din l-pożizzjoni tagħna. Il-kol kemm aħna nemnu, però min minna jista' jgħid jiena nemmen perfettament. Illi jiena nemmen kif suppost nemmen. Bdejna l-mixja tal-fidi. Xuħut minna forsi avvanzaw aktar minn oħrajn. Hemm ċerta maturità li ma tedirx f'ħadd ieħor. Però naħseb jiena jekk hemm element ta' umiltà fina, ikollna ngħidu jiena nemmen. Però ejn in-nuqqas ta' fidi tiegħi. Il-fidi tagħna hija imperfetta, mhijiex dik il-fidi li tonora kompletament il-Alla. F'dak li nagħmlu, f'dak li naħsbu, f'dak li ngħidu, infallu, notru, niżolqu. Hija fidi illi għada qed tikber fil-maturità, però hija fidi progressiva. U r-raġel dak li jaref, mulej jiena nemmen ejn in-nuqqas ta' fidi tiegħi. Hemmhekk naraw dik ix-xewqa ardenti fil-qalb tal-bniedem illi għalkemm beda, però jaf li għadu ma wasalx. Jekk tlifna din dal-aptit spirituali, illi jiena nemmen iva, però kemm għad fadal li xinterraq. U kemm għad fadal li għad nara inkonsistenzi f'ħajti, affajt li dejquni, meta jiena l-Alla minix nobdieħ kemm suppost, kif suppost. Meta jekk jiena senati xi servizz għal mulejna tiegħek b'nofs qalb, blinkejja, kważi bisfurzar, hemm ħafna. Xi tranġa, hemm ħafna x'jgħaddi l-qudiem, iva, dar raġel jiena nissimpatizza miegħu għax seta stajt qatta jiena nemmen. Però mulej, jekk jogħġbok, ejn in-nuqqas ta' fidi tiegħi. Naddu għal każ ieħor meta Ġesu ra raġel għama minn twelidu. U Ġesu fejqu, batu jinħasel fil-menqa ta' Silwam wara li dalliklu it-tajn ma' għajnejh, ir-raġel ġijara. Ir-raġel ovvjament daru miegħu n-nies u anke l-Farizej bdew saqsuh interrogazzjoni sħiħa, kif jista' jkun illi ġej tara, sejħu l-ġenituri tiegħu beżaw jagħtu xhieda dwar Ġesu li ma mhux jitkeċċew mis-sinagoga. Ġesu sema illi xeħtuh il-barra. Dana meta bil-mod sempliċi tiegħu. Beda għajt isma' qatt ma smajna din illi xaħat imxajtan jiftaħ għajnejn l-omja, qatt ma smajnija minn bidu tad-dinja. Għallu li titgħallem lilna, kaċċaw il-barra. Ġesu sema illi kienu xeħtuh il-barra u malli sabu għallu temmenint f'bin il-bniedem u jieġeb minnu Sinjur sabiex nemmen fih. Issa rajtu, Ġesu għallu. Infatti,
Min qed jitkellem miegħek daku. Fi kliem ieħor jien u bil-temmen fija. Ir-raġel qal nemmen ja Sid. Għadda boħra stqarrija jiena toġobni s-sempliċità tar-raġel, ma naħsibx li kien mar xi kulleġġi jew attenda xi korsijiet teoloġiċi. Minn twelilu x'tista' taħseb dar-raġel. Però hawnhekk irċieva l-grazzja, mhux biss ta' fejqan fiżiku, ma l-grazzja li jara spiritwalment. Jiena nemmen ja Sid. U adurah. Issa dina u hekk hija xi ħaġa illi suppost għandha xokjana. Ġesu għallu kemm bil-bniedem huwa bniedem. Bil-bniedem bil-fors huwa bniedem. U Ġesu qed ikellmu kien bniedem. Bniedem. Tista' tmissu. U dan meta Ġesu għallu jienu. Mhux biss għallu jien nemmen, imma nxteħet jadurah, nxteħet iqimu. Ludi illi jekk tgħallem xi ħaġa meta forsi kien jgħoddu fis-sinagoga kienet ħaġa waħda. Il-mulera tiegħek u mulej wieħed. Hemm Alla wieħed. L-allat l-oħra huma allat folots tal-pagani, inventati mill-bnedmin, Alla huwa wieħed. U Alla jixtaqlu kull qima u kull adorazzjoni. U dan raġel malli Ġesu qallu jienu nemmen ja Sid u taħ qima. Il-fidi tagħna ġielna twassalna nagħmlu affarijiet illi f'għajnejn il-bqija tad-dinja jidhru bla sens, jidhru assurdi. Però innotaw huwa kellu raġun jadurah iva, kellu raġun qimu iva. Il-fidi tagħna meta jiena ngħid jiena nemmen qiegħed waslek biex tagħti qima lill-Alla. Jew l-Alla dik tqisu bħalli kieku tista' tiċċajta dwaru, tgħid xi stejjer hekk biex tiddeferti lil ħadd ieħor. Alla l-ħallieq tas-sama u l-art, Alla illi żar u feda l-poplu tiegħu, jixraq l-qima tagħna. Jixraq l-qima tagħna. U l-Alla narawh u niltaqgħu miegħu fil-persuna ta' ibnu Ġesu Kristu. U allura iva, il-fidi tagħna trid twassal għal dak l-istadju li aħna naraw ix-xejn tagħna u naraw l-infinità, il-qdusija, it-tjieba, il-ħniena, l-erf tal-Alla u nfittxu li nħbew fih, u nfittxu li nsibu r-refuġju u li nsibu wkoll il-beatitudni, l-lena, il-feliċità kollha tagħna fih. Bħalma qallu David fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ qudiemek hemm għax għal dejjem. Tita il-qima tagħna diki illi aħna b'sens ta' antiċipazzjoni, b'sens ta' ferħ se nersqu li Alla biex ngħidulu huwa int li għamilna, mhux aħna li nfusna dak l-evoluzzjonisti jemmnu hekk. Illi aħna għamilna lil nfusna. U Alla li għamilna. U allura aħna nixteħtu qudiemu sabiex nagħtuh qima. Jekk inti tajt jiena nemmen, ma jistax ikun li ma tadurax u ma tqinx lill-Alla. Każ ieħor huwa issa il-ġrajja ta' Pawlu. Pawlu meta mar lura Ġerusalemm bil-flus li kien ġabar mill-knejjes biex joħodhom lill-foqra, lill-aħwa foqra f'Ġerusalemm, kien jaf illi b'xi mod jew isofri. Però meta agabu wissieħ fuq hekk, Pawlu qalilhom fejn qegħdin tibku taqsmu l-qalbi. Jien lest li anke insofru mmut għall-isem tal-Moli Ġesu. U meta wasal Ġerusalemm infatti iva arrestawh u baqa' ħafna xhur anke snin arrestat, ma jistax joħroġ mill-ħadd minħabba l-korruzzjoni politika. Feliċ pereżempju ħallih il-ħabs għas sempliċi raġuni illi jekk ixaħmu Pawlu jitlu. Ma Pawlu baqa' fil-ħabs u darba inqarat l-okkażjoni illi Feliċ kellu xi żjarat ta' nies importanti, Pawlu ħareġ Feliċ ħareġ il-Pawlu mill-ħabs u Pawlu beda jiddefendi li nnifsu quddiem dil-udjenza. U jgħid fost wieħed oħra madankollu dan nammetti li skont it-triq li huma sejħula setta
qed jitkellem quddiem Lut li kienu jopponuh. Hekk jiena nqim l-Alla ta' missirietna billi nemmen il-ħwejjeġ kollha skont il-liġi u l-ħwejjeġ miktuba fil-profeti. U għandi tama falla li dawn infushom ukoll jaċċettaw li ċertament għadu kien hemm qawmien kemm tal-ġusti kif ukoll tal-inġusti. Minħabba dan ukoll nagħmel l-almu tiegħi ħalli immantni il-ħin kollu kuxjenza safja quddiem Alla u l-bnedmin. Hawnhekk naraw il-fidi tal-Apostlu Pawlu. Pawlu qal jiena nemmen il-ħwejjeġ kollha skont il-liġi u l-ħwejjeġ miktuba fil-profeti. Hawnhekk naraw dik il-fidi sħiħa u effettiva. Dik il-fidi illi Alla jrid iwassalna għalija fejn aħna mingħajr dubju, mingħajr inċertezza ngħidu jiena nemmen kull ma qal Alla. Again, għadna ma wasalniex għal din il-pożizzjoni. Ħafna minnkom lanqas biss qraw it-Testament l-ġdid kollu f'ħajjitkom. Aħseb wara qadim. Temnu li l-Bibja kollha hija ispirata minn Alla, li hija l-kelma tal-Alla għalina. Pawlu seta' jgħid jiena nemmen il-ħwejjeġ kollha skont il-liġi. Kien jafa l-Iskrittura, kien jistudja, kien jirrifletti fuqha, kien jitlob fuqha. Kien kapaċi jgħallima l-ħadd ieħor. Li temmen b'mod sħiħ u b'mod effettiv, fis-sens illi dan Pawlu issa qal jiena għandi tama falla. Walek ma bażax illi jmur il-ħabs jew li jmut għandi tama falla. X'kienet dit-tama illi Alla għad qajjem lill-bniedem, lill-bnedmin mill-mewt u jaħraf il-dawk li huma tiegħu. U jemmen b'mod effettiv b'tal-mod manjera illi qali sa jiena nagħmel nirsisti. Nagħmel minn kollox biex nżomm kuxjenza nadifa quddiem Alla. Ara l-fidi meta hija ġenwina, meta wieħed jistqar, jasa biex jgħid jiena rrid nimxi b'mod illi l-Alla noġbu f'kollox. F'kollox. Hija testimonjanza sabiħa li Pawlu kien kapaċi jgħid quddiem nies li ma jemnux bla mistħija nemmen kull ma qal Alla. Illum tisma' ċertu Kristjani jitkellmu ishom mistħija mill-Bibja u x'fija, ishom mistħija minn turi biss fidi deboli. Fidi mimħalta ber fil-bniedem. Le rridu naslu għadik il-pożizzjoni. Kull men fil-Bibja nemnu u ma nemmen xejn ħlief dak li hemm fil-Bibja. Naturalment għas-saħħa spiritwali tagħna u għall-glorja tagħna. L-aħħar każ. Ukoll l-Apostlu Pawlu. Darba kif rajna fil-qari tal-lum wara li baqa fil-ħabs feliċ imbidel minn flok u laħaq Festu peress li kien hemm kumplott kontra Pawlu batu Ċesarija, minn Ċesarija finalment Pawlu iddeċida li appella għal Ċesari għax bħalli kieku ħanibqa' fil-ħabs. Nappella għal Ċesari. Jiena ċittadin Roman u allura Festu irranġalu biex jaqbad il-ġifen ħalli jitla Ruma u hemmhekk jiddefendi il-kawża tiegħu. Matul it-triq kif tafu abdet din il-tempesta mal-tempata enormi fuq il-baħar u Pawlu f'nofs il-maltempata ikollu dera ta' dan l-anġlu talla u għallu tibżax Pawlu. Jeħtieġ lek tieqaf quddiem Ċesari. M'intix ħateraq, Ruma se tasal, se titkellem quddiem l-imperatur u tagħti xhieda tiegħi hemmhekk. Jeħtieġ li titkellem quddiem Ċesari. U Alla tak lil dawk kollha li qegħdin ibaħħru miegħek. Interessanti din. Ngħidu fil-parentesi. Alla tant ħabb il-Pawlu illi mhux biss salva lilu ma salva wkoll l-ekwipaġġ u l-passiġġieri kollha fuq il-ġifen. Ħsieb kemm aħna nagħmlu ġid Alla xi ħobb lilna jagħmel il-ġid ukoll il-ħadd ieħor. Alla tak
lil dawk kollha li qegħdin ibaħħru miegħek. Konsegwentament taqtawx jieskom ja rġiel. Pawl qiegħed ikellem lil dawn l-imsejkna fuq il-abbord il-vapur. Taqtawx jieskom ja rġiel għax jiena nemmen falla. Smajtuha? Jiena nemmen falla. Did-darba fejn Marta qalet jiena nemmen xi ħaġa dwarek. L-Etjopjan ukoll qal jiena nemmen b'qalbi kollha dak li inti xandartli. Issa hawnhekk Pawlu b'mod interessantissimu qed jiena nemmen falla. Jiena nemmen falla, credo in Deum. Iġifieri jiena nafdaħ il-Alla. Mhux biss nemmen dak li qal fil-Bibja, u importanti dik, importanti. Imma oltre minn hekk, aħjar minn hekk, u għamet inti għal kull ċirkostanza minn ġurnata għall-oħra. Sewek l-affarijiet jiġuk zombor, sewek l-affarijiet jiġuk diffiċli, sewek fil-mart jew fis-saħħa, sewek fil-ġid jew fid-deni, sewek fil-faqar jew fil-għana. Inti tajt jiena nafda falla. Jibati. Ħasbu ftit, Pawlu qed jitkellem meta l-vapur qiegħed jiżeffen bejn sema u ilma u ma jafux se jsir minnhom. U Pawlu qed jissigurhom. Dan l-anġel tal-Alla wassal li messaġġ. Maħniex ħaneru. U jiena nemmen falla. Hawnhekk naħseb jiena nfallu. Vera? Jew qed inkun pessimist. Nemnu l-kredu, jiena nemmen falla l-missier se kollox l-ħar is-sema u l-art nemnu dak. Mek tinqal għalek marda, tafda falla. Illi Alla bija wkoll dik il-marda kapaċi idawwar għal ġid tiegħek biex jumiljak, biex irasqek lejh. Jew forsi trid tagħti xi parir lil Alla. Jew tkun il-kunsulier tiegħu. Pawlu hawnhekk b'maturità sabiħa. Jgħid jiena nemmen falla illi hekk se jkun. Jekk Alla urini hekk, mhux se jmur lura minn kelmtu. Nemmen falla illi hekk se jkun propjament l-istess mod bħalma kien madut lili madan kollu jeħtieġ ninkaljaw fuq ċerta gżira. Pawlu kien jaf illi avolja hu kien serf fidil tal-Alla, appostu tal-ġnus. Kien jaf li Alla xorta waħda mhuwiex se jħilsu mid-diffikultajiet, mill-ostakli, mit-tempesti, mill-ħabsijiet, mill-arresti, mis-swat. Pawlu da kollha daqhom u daqhom ripetutament matul ħajtu. Din hija l-fidi tagħna. Kapaċi ngħidu bħal Pawlu jiena nemmen falla avolja minix forsi stabena da skam nixtieq. Jiena nemmen falla avolja insofri d-diżappunti. Avolja t-tifel tiegħi m'għaddix mill-eżami. Naf illi Alla għandu il-kontroll, l-traġija sħiħa ta' ħajti. Kapaċi nafdaħ. Kapaċi nafdaħx naf li huwa omnipotenti. Kapaċi nafdaħx naf li huwa sovran. Illi hu s-sultan fuq jien l-sir tiegħu. Pawlu dak li qed jgħid. Jiena nemmen falla. Il-fatt li aħna narfu ninxteħtu fuq u nżommu sħiħ mal-weda tiegħu. Il-weda tiegħu bħalma smajna aktar kmieni, il-weda tiegħu tissarraf kompletament fl-aħħar jum fil-qawmien mill-mewt. Dak kollu li Alla jrid jagħtina ma toħniex kollu għalissa tagħna ħafna imma għad irid jagħtina. Għad irid jagħtina. Allura iva il-fidi tagħna twassalna biex aħna nistrieħu fih. Biex aħna nitalmu niddependu fuqu u flok ma nippruvaw immexxu l-ħajjitna bħalli kieku ħadd ma jindaħalli. Ja ngħid Alla huwa fis-smewwiet u allura jaf bija, jaf minn xi għaddej se nafda fih. U dik il-fidi hija il-fidi li ta' bilħaq tonora u tigglorifika lill-Alla tagħna. Amen.
now I see